Bilan li tipprova timbarazza lill-Prim Ministru, il-midja tal-Partit Nazzjonalista spiċċat waqgħet għal żball li għamlet Aġenzija tal-Aħbarijiet Taljana. Meta l-Prim Ministru Joseph Muscat kien dieħel għas-summit tal-mexxejja tal-Unjoni Ewropea ta' tlieta filgħaxija, intlaqa mill-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi li inserta kienet jagħti kumment lill-midja. Bid-bissima u bit-Taljan, Joseph Muscat staqsih x'inhu jgħid. Iżda l-Aġenzija Taljana Vista femmitu jgħid Ciao Richard u fuq YouTube tellet filmat taħt dan it-titlu. Qabżet fuq dan il-filmat il-Malta Right Now, għalkemm war li telletu online ħafna bdew jintebħu li l-Prim Ministru kien istaqsa biss che cosa stai dicendo. Matul il-jum l-Aġenzija Vista batet email il-kmamar tal-aħbarijiet u nfurmathom li kien żball tagħha meta ntqal li Muscat qal lil Renzi Ciao Richard. Żball li l-midja tal-Partit Nazzjonalista daħlet għalih blaġla sabiex tagħmel isem ħażin lill-Prim Ministru.